Fis-sena 2017, il-Bank Nazzjonali tad-Demm ġabar xejn inqas minn 17,000 borża demm. Dr. Alex Aquilina, direttur tal-Bank Nazzjonali tad-Demm, qal li kull pazjent li kellu bżonn id-demm sab borża tistennieh. Pratikalment kienet pas-sena ta' qabel ġbarna bej wieħed u ieħor ma' 17,000 borża demm. Ma kenniex pazjenti li tħallew mingħajr demm. Kien hemm ġranet fejn kellna nuqqasijiet ta' demm ikunu ġranet partikolari bħalma kellna fil-fl-aħħar ta' Novembru fil-bidu ta' Diċembru. Id-demm inġabar minn madwar 12,000 donatur differenti. Dr. Aquilina qal li donatur raġel irid iħalli perjodu ta' 3 xhur filwaqt li mara għandha tistenna 4 xhur sabiex tkun tista' terġa' tagħti id-demm. Wieħed u ieħor ġew mal-12,000 persuna differenti biex jagħtu d-demm. Ġukunaw minn ovvjament jiġi iktar minn darba f'sena. Imma bħala nies li ġew biċċatu d-demm bi wieħed ieħor ikunu xi 12,000. Min kien fi żmien il-milint id-donazzjonijiet żdiedu, bħalissa il-bank tad-demm qed ikollu bosta diffikultajiet sabiex isib donaturi biex jagħtu id-demm. Dan minħabba li hemm ħafna li qed ibatu mill-influenza jew fil-jiem li għaddew kellhom is-sintomi tagħha. Fil-fatt dal-aħħar ġranet in-numru ta' donaturi naqsu ħafna għal bosta raġunijiet. Waħda jkunu wara l-festi, jibdobru imorru lura għax-xogħol, l-oħra hija li hawn ħafna mart. Illum pereżempju għandna nuqqas ta' O negative ċempilna ħafna donaturi li huma O negative u ħafna qed jgħidulna li jew ma jifirħux jew kienu ma jifirħux riċenti allura jridu jħallu numru ta' ġranet biex jagħtu d-demm. Kien hawn li Dr. Aquilina appella lil dawk eliġibbli li jagħtu id-demm sabiex iżuru l-Bank Nazzjonali biex ikunu jistgħu iżidu n-numru ta' boros disponibbli għal dawk fil-bżonn. Issa ddew il-festi nerġgħu nibdew in-nies jagħtu demm ikollna bżonn 50 borża demm kuljum. Festi jew mhumiex dak li konna bżonn. U dal-aħħar ġranet ġbarna bi wieħed u ieħor bejn 20 u 30 borża demm. Jiġifieri jekk nibqgħu sejrin hekk fi żmien jumej tliet ijiem oħra ħanibdew ikollna nuqqasijiet ta' demm.